għandna magħna li tabib Giancarlo Soler li huwa speċjalista tal-mediċina tal-familja u l-mediċina tax-xogħol. Jiena l-Dr. Soler nsellimlek l-ewwel ħaġa. Nsellem lilek u minn qed jarana. Jiena ltqajt miegħek kont fi żmien ieħor milux imma fi żmien il-COVID, però nitkellmu fuq hekk aktar il-qudiem, jiġifieri hemm xi ngħidu. Hemm ħafna xi tajt. Eżatti. U tajtna ħafna pariri siewi dak iż-żmien għalhekk ġifieri iktar sirt nafek. Illum ħan nitkellmu fuq il-sola konvulsiva li hija l-whooping cough. Hemm qed introduċejta inti għax ma kontx aware għax Malta jidher li s'issa ma kienx hemm xi informazzjoni mid-Dipartiment tas-Saħħa li hemm il-każijiet qed jiżdiedu, però li ġara li jidher l-Ingilterra kien hemm splużjoni ta' każijiet. Issa dinha tiġri kull tant snin. Per eżempju, xi 2017 kien hemm diversi każijiet, però bħalissa qed jerġgħu jitfaċċaw u telgħu ħafna n-numru ta' każijiet hemm numru ta' eluf ta' tfal li ġew infettati. Dan huwa bacterium, il-COVID huwa virus, dan huwa bacterial infection. Mela l-antibiotics jaħdmu fuqu, però l-problema tiegħu dan jikkaġuna sola, għalhekk jgħidu l-sola konfużiva bil-Malti, jew whooping cough bl-Ingliż. Din hija infezzjoni li ovvjament tibda mill-imnieħer jew mill-ħalq u tinżel għal ġol pulmun. U inti tibda tisol ħafna wara xulxin, sola ma taqtax. U tista' ddum għal numru ta' ġimgħat u difatti tista' hija aktar infettiva difatti tidher anke minn ċertu marti ieħor bħal-COVID u mill-ħosba. Il-problema mhux il-marda għax is-sola tisol u eventwalment inti jew tirbaħ l-infezzjoni jew inkella bil-kura tal-antibiotics jgħaddilek. Imma tant hija inkrepattiva din is-sola, tant hija qawwija u tant iddum li speċjalment fit-tfal dana jagħmel ħsara fil-pulmun li jista' jkun fit-tul. Mela tfal li jbatu bis-sola konvulsiva, tfal li jaqbadhom din l-infezzjoni, dina tista' taffettwalhom l-iżvilupp tal-pulmun u tagħmel ħsara fil-pulmun li jibqa' jkaxkar f'tul ta' żmien. Għaliex qed intu importanza minn barra li hemm din l-infezzjoni, minn barra dak li jkun jaf li hawn din il-marda. Irrid inwissi, mhux kull min jisol, mhux kull min għandu sola inkrepattiva hija sola konvulsiva. Ġifieri per eżempju jista' jkollok l-asma, jista' jkollok rieħ normali, jista' jkollok l-influenza. Kif tinduna minn waħda pereżempju? Għax tant hija qawwija meta tkun iktar gravi, tant hija qawwija s-sola li tagħmel tip ta' sola ma torqodx bil-lejl. Li tant tisol, ġieli tfal jaqtaw nifishom jibdew ikollhom problema biex jieħdu n-nifs, anke kien hemm każijiet li jkunu anke jsiru blu bis-cyanosis għax tant jisolu, tant jaqtaw nifishom. Sfortunatament fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena kien hemm bejn 5 u 6 imwiet f'tfal żgħar ħafna minħabba l-sola konvulsiva. Ġdid taffettwa l-iktar it-tfal kif qed taffettwa kull età, però fit-tfal peress li l-pulmunu kan għadu qed jiżviluppa, dik is-sola qawwija għal diversi ġimgħat tista' tagħmel ħsara, tiżdied il-pressjoni ġewwa il-pulmun u tista' tagħmel ħsara lill-istruttura tal-pulmun u tal-bronki żgħar li daw ikunu għadhom jiżviluppaw u jistgħu jikkaġunaw problemi l quddiem. Għaliex forsi wieħed tajjeb li jitkellem fuqha għax hemm mod kif tipprevenija. Mela, il-vaċċinazzjoni ta' tfal, ġifieri il-vaċċinazzjoni ta' tfal li huma obbligati bil-liġi huma d-difterja u t-tetnu. Però hemm ukoll il-vaċċinazzjoni kontra l-polio, il-vaċċinazzjoni kontra il-ħosba Ġermaniża u l-mumps, il-gattone, hemm it-tilqima kontra hepatitis, hemm it-tilqima kontra diversi mart. Waħda minnhom hija kontra s-sola konvulsiva. Issa, il-problema li it-tilqima kontra s-sola konvulsiva ġieli tella d-deni. Allura ikun hemm forsi ġenituri li anke fil-passat kienu jinkwetaw, speċjalment wara t-tilqima, ħafna drabi nagħtu jew 5 jew 6 jew 7 in 1 fit-tfal żgħar ħafna nibdew ta' ftit xhur ta' xi 3 xhur, u mbagħad inti għandek mbagħad ta' sena u nofs 4 snin, etc. U sa 4 snin tkun protetta ħafna fejn hemm tal-meningite wkoll biex ma ninsiex insemmiha. Issa hawn min jgħidlek jiena
hemm xi side effects u waħda mis-side effects hija kunu onesti. Inti ma tixtajt it-tajjeb biss, tixtajt it-tajjeb il-ħażin. Mela, it-tilqima tas-sola konvulsiva tista' tellelek id-deni. Mela jista' jkun ġenituri li jinkwetaw, jibżaw mid-deni, u hemm rarament ikun hemm l-aċċezzjonijiet mad-deni, jgħidu mela ma noħodix, ma ntijilux. Il-problema li jekk taqbdek is-sola konvulsiva, il-konsegwenzi jkunu ħafna għar minn deni, mhux bil-forsi kollok id-deni bis-sola konvulsiva, però din is-sola tagħmel il-ħsara. U hekk tieħu t-tilqima prattikament qed telimina iċ-ċans li taqbdek din l-infezzjoni meta tkun żgħir. Tista' terġa' aħna s-soltu ma nagħtux it-tilqima tas-sola konvulsiva fil-kbar. Tista' taqbdek iktar il-qudiem fil-ħajja meta l-immunità tibda tmajna, imma Għal-volja tkun ħadd. Għal-volja tkun ħadd meta tkun tfal wara n-numru ta' snin. Però meta inti il-pulmun ta' adult huwa ħafna iktar robust mill-pulmun ta' tfal meta jiżviluppaw. U allura din it-tilqima iktar importanti fit-tfal. Issa, sfortunatament minħabba dak li ġara fi żmien il-pandemija u kien hemm ħafna ngħidu kien hemm entużjażmu forsi żejjed li jitlaqqam kulħadd fid-dinja b'daw it-tilqim li kienu relattivament ġodda li kellhom l-effett tagħhom li kien effett li naqqas ovvjament li inti tiġi infettat bil-COVID għal ftit xhur. Jekk inti taqbdek inqas qawwija, però kellhom l-effetti kollaterali tagħhom, uħud minnhom gravi, ħsara fil-qalb, trombosi, problemi tal-platelets, reħta apoplesija, Guillain-Barré syndrome, hemm diversi minnhom, ħsara fin-nervituri, eccetera, eccetera, eccetera. U n-nies jafu. U allura kien hemm peress li kien hemm fil-bidu ħafna forsi entużjażmu żejjed, anke pressjoni, anke ċertu każijiet li titlaqam bil-fors biex tidħol xogħol whatever. In-nies kienu daqsxejn xettiċi minħabba din il-pressjoni u l-informazzjoni fuq l-effetti kollaterali forsi ma kienx daqshekk aperta. U allura in-nies bdew ishom jitnaffru milli jitlaqmu. Mela l-ewwel nett irridu ngħidu li l-uniċi sissa hemm xi vaċċini fl-iżvilupp imma l-uniċi vaċċini mRNA jew DNA, l-ewwel nett id-DNA issa twaqfu. L-AstraZeneca ġiet irtirata u l-Johnson & Johnson m'għadix tintuża. U il-vaċċinazzjoni tal-Pfizer u tal-Moderna tal-COVID huma mRNA li huma tip ta' materjal ġenetiku li mhix il-vaċċin innifsu ma jipproduċi l-vaċċin fil-bniedem. Dawk huma l-uniċi sissa għax hemm huma qed jiżviluppaw oħrajn. Però sissa dawk huma l-uniċi li qegħdin fis-suq. Mela l-vaċċini l-oħrajn kollha inkluż vaċċini oħrajn tal-COVID, hemm waħda pereżempju tan-Novavax, mhijiex mRNA u mhijiex DNA. Il-vaċċini l-oħrajn kollha aqta dawk tal-COVID tal-Pfizer u l-Moderna kollha mhumiex mRNA, m'għandhomx jaqsmu xejn. Difatti, daw l-mRNA vaccine t-deliverjom -40 degrees, deep freeze, u li mhux il-każ tal-vaċċini l-oħra tista' tagħmilhom fil-friġġ tal-ispiżerija, jistgħu jinxtraw wara anke wara xhur jew snin, jiqpaw għadhom tajbin, tista' toħodhom id-dar iżommhom fil-friġġ u mbagħad tmur għand it-tabib u t-tabib ittiha lit-tfal, lit-tifel jew tifla. Ġifieri dawn m'għandhomx jaqsmu xejn mal-vaċċini l-oħrajn. U m'għandniex għalkemm il-vaċċini għandhom il-maġġoranza tagħhom huma safe ħafna. Jiġifieri hemm il-possibilità li jintafaħlek idejk, hemm il-possibilità jitla d-deni, hemm xi tfal li wara li jieħdu t-tilqima idumu jikbu, ikunu irritabbli wara l-vaċċinazzjoni, dawn huma parti mis-side effects ta' wara l-vaċċinazzjoni. Però meta tqabbel il-mart li qed jiġi prevenut b'dawn il-vaċċini, il-benefiċċji huma ċari. Aħna konna tal-ġenerazzjoni li xorta qabditna l-ħosba, xorta qabditna l-gattone, xorta qabditna il-ġidri r-riħ, u nista' ngħidlek il-ġidri r-riħ għaddi niftakara sal-lum, għax tkun marit. U wara snin ħarġet li l-ħruq ta' Sant'Antnin għadni bil-ħsara b'nerf sal-lum. Forsi xi darba nitkellmu fuq li l-ħruq ta' Sant'Antnin mhux ċajta. Mhux qed ngħid li il-vaċċinazzjoni telimina kompletament, però jekk inta ma taqbdekx
il-ġidri r-riħ ma jaqbdek xi ta' santantnin. Ġifieri il-mart li jiġu prevenuti b'daw il-vaċċini, pereżempju l-polio li tibqa' paralizzat, illum m'għadniex naraw in-nies ġoppu l-mund tal-ħadid li kien normali f'dak iż-żmien. It-tilqima kontra il-smallpox li erdet kompletament is-smallpox, kienu jmutu ħafna nies. Il-measles, il-ħosba. Ġermaniża kienu il-ħosba Ġermaniża, ħosba Ġermaniża problemi fit-tqala fl-iżvilupp tat-tfal. Il-ħosba li hija waħda mill-iktar mart qattila pereżempju fl-Afrika min ikun maċijat mhux qed jiekol biżejjed, il-ħosba tista' toqtlu. Għandek il-tetnu li jekk taqbdek prattikament ħatmut biċċa tingiża tal-abra jew tkun fil-ġnien u tweġġa'. Daw il-vaċċini qed jipprevjenu kważi kompletament daw il-mart. Għandek il-meningite, kien hawn każijiet meta jien kont gradwajt tabib, kien hawn diversi nies ta' 16-il sena, 18-il sena li mietu bil-meningite. F'daqqa waħda kien hawn diversi każijiet, wara f'xi diskos kienu jgħidu fejn kuna ħafna tfal flimkien adulti żgħar u jaqbad xi ħadd il-meningite u within a few hours jista' jkun anke jmuti. Il-meningite bacterial, mhux il-viral, il-viral iktar inqas severa, però bacterial meningitis kienet anke qattila. Għandek il-hepatitis il-mart tal-fwiet, il-hepatitis A, hepatitis B, l-iktar waħda kifra l-B, il-B tista' tikkaġuna, l-ewwel tista' jaqbdek u teqpa' karrier, però jista' meħsara fil-fwiet. Ġifieri hemm daw il-mart, id-difterja li m'għadniex narawha kważi nsejta. Id-difterja li kważi qatt ma tara każijiet illum bit-tilqim, però niftakar adult mir-raġun tar-Rabat qabditu d-difterja, għadna ma nafux minn fejn ħada, eventwat spiċċa l-isptar, anzi għax tista' anke tmut għax jittattakkalek il-grizmejn u talaqlek il-pajp tan-nifs. Kienet issemmi hepatitis pereżempju mhijiex komuni, però ma naf min miet ġifieri bekk ukoll. L-għana dat tilqim m'għandniex innafru n-nies milli jieħdu tilqim. Dak li ġara bil-vaċċini tal-Covid, hemm diversi affett li ma qabilx magħhom, jien kont apert ħafna. Jiena qatt ma qbilt li jiena ta' anke l-tfal, speċjalment tfal li kienu ħadu anke ġa l-Covid. U speċjalment li konna qed ngħidu daw m'għandhomx effetti kollaterali, kien hemm anke min kellu effetti kollaterali u qalulu professjonisti li ta' mhux mit-tilqima. Illum nafu li dan kien il-każ. Imma rari, ġifier anke il-Covid qattili ġifieri jiena missieri ġie nieqes bil-Covid ħadha mill-isptar stess. Kien imlaqqam ġifieri għax anke inti titlaqqa ma jfissirx li inti protett 100%, però jnaqqastek ħafna riskju. Però it-tilqim huma fost l-iktar interventi mediċi li huma safe u li huma effettivi u d-data u l-istatistika hija ċara ħafna. M'għandniex naffru n-nies b'dak li ġara bil-vaċċini tal-Covid għax il-konsegwenzi huma koroħ. Difatti dan dawn il-vaċċini wkoll huma ilhom snin iktar ipprovati. Ekku, pereżempju, tal-Covid li saru. Jiena ħanejdlek fil-prattika tiegħi bħala tabib. Mela, pereżempju, jiena ġieli jkun hemm prodotti ġodda fis-suq u jien ma tantx nara rappreżentanti farmaceutiċi, però tista' naqra jew kellha nara rappreżentant farmaceutiku rara ħafna narhom. Għajdu hemm dil-mediċina ġdida. L-ewwel ħaġa li nsaqsi l-evidenza li taħdem. U narbela jien. Mux li għajdu li huma, fit-taxin u naqrajin u tħol fid-dettal. Mela tnaqqas il-riskju pereżempju naf tal-pressjoni, tal-mart tal-qalb. Però ma x'inhu mal-effetti kollaterali. U kemm ilu studjat fit-tul. Mela jiena rari nuża mediċina kif għadha toħroġ. Is-soltu nistenna li joħorġu l-informazzjoni isma' wara sena, wara sentej, wara 3 snin, wara 5 għadhom hemm problemi minħadhom pereżempju jekk ikunu mediċini fit-tul jew anke antibiotiċi, kemm hemm rapporti ta' ħsarat. U mbagħad jiena nieħu deċiżjoni bbażat tal-benefiċċju u r-riskju u anke the cost għax hemm ċertu mediċini huma li ħafna. Daw il-vaċċini huma fost l-iktar ittestjati, mediċini ittestjati fid-dinja għax kważi kulħadd fid-dinja kollha ħa dawn il-vaċċini, il-coverage rates huma għolin ħafna pajjiżi tal-West. Imma sfortunatament it-take-up tal-vaċċinazzjoni tas-sola konvulsiva naqset ħafna wara l-pandemija. Parti minn dal-fenomenu tat-telf tal-fiduċa fl-awtoritajiet tas-saħħa u fit-tobba u hemmhekk nitfa' ċertu responsabilità
fuq l-awtoritajiet tas-saħħa u fuq it-tobba u anke fuq l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa x'ċertu messaġġi li ħarġu fi żmien il-pandemija forsi kienu kontroversjali. U allura in-nies jagħmlu jiffurmaw l-opinjoni tagħhom. Daw allura qed jitnaffru mill-vaċċinazzjoni u dan huwa ħażin. Ġifieri jiena nirrakkomanda l-vaċċinazzjoni tas-sola konvulsiva u din għandha tittieħed dejjem bil-parir tat-tabib, però għandek tagħżel li toħodha għax il-konsegwenza tal-marda hija severa u dak li qed naraw fl-Ingilterra jista' 4 ijiem oħra jasal anke Malta. Dimma mhix sajfu xitwa ġifieri. Le, ovvjament ikunaw żminijiet fejn din tibda tinxteret, imma mhix staġjonali fl-istess livell, pereżempju tal-influenza tal-Covid, li huma f'ċertu staġun u wkoll huma aktar qawwijin f'ċertu staġun. Din hija mikrobu, it's a bacterium, u tista' tattakka s-sena kollha. Però ikunaw is-sod ikunaw outbreaks, ġifieri f'daqqa waħda tibda tinfirex. U ma tkunx taf meta ġejja, ġifieri tajjeb li tkun ippreparat minn qabel. Jiena nirringrazzjak, Dr. Soler llum, terġa' tkun magħna kalla jrid fil-ġimgħat li ġejjin. Kalla jrid. U nixtieq intik dan il-ktieb bħala grazzi għal tal-li ġejt hawnhekk. Thank you. Dan huwa bħala moti lilna minn l-Island Sanctuary ta' Marsa Xlok, daw li shelters li jieħdu ssib l-annimali, il-klieb, ġeneralment ħafna klieb, iżommu l-klieb, u tuhom donazzjoni u huma frewna ġifieri l-kodba huma tixtrihom second hand minn għandhom ġifieri huma ma. Aħna għandna kelb, aħna dejjem bil-klieb, aħna kellna kelb u l-kelb tagħna huwa rescue, ġifieri napprezza aktar. Grazzi. Grazzi lilek. Naddu issa biex għal pawża ta' riklami jibqgħu magħna.